زروخ ورا عامل tant għalihom kellhom waqtu jħalluh dan xi ħossum tiegħek u kemm jaqbidu moħġa fih għaliex ħadd minn dawn ulidu mhu ftit dar jispezzju rih. Kemm nixtieq narakom imqar darba waħda biss qabel mut qalbi mweġġa' jien inħossni waħdi mormi bħal oġġett qadim skadut. Kemm nixtieq li nisma' ftit leħinkom u tbissima terġa' żżur dawn l-għajnejn flok il-fuq li naħbi ġewwa fija. Jien aktar minn dan ma nixtieq xejn. Jista' jkun ma taħsbux fija naħseb fikom f'kull mument kull ma kelli tajtu lilkom u ta' dan ninsab kuntent saħt inħossa nsir allura u naf li ma fadal żmien iżda likom jien ġammejjed ħadd ma nagħdu flimkien. Kemm nixtieq narakom imqar darba waħda biss qabel mut qalbi mweġġa' jien inħossni waħdi mormi bħal oġġett qadim skadut. Kemm nixtieq kemm nixtieq kemm nixtieq qalbi mweġġa' jien inħossni waħdi mormi bħal oġġett qadim skadut. Daqt immut ja ħasra abbandunat li tħalluni